Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia qed tappella lil membri tal-Parlament Ewropew biex ma jħallux il-proġett ta' Malta l-pipeline tal-gass b'idroġenu igawdi minn fondi Ewropej taħt l-iskema ta' interess komuni. L-Unjoni Ewropea kienet diġà ddikjarat li l-proġett tal-pipeline tal-gass huwa eligibbli għal fondi Ewropej. Dan wara diversi diskussjonijiet bejn il-Kunsill Ewropew, il-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea. Iżda il-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia, immexxija mid-direttur Matthew Caruana Galizia, flimkien mal-għaqda Friends of the Earth Malta, issa jiġbru l-firem f'petizzjoni biex il-Gvern Malti jitlef il-finanzjament tal-proġett bir-raġuni tagħhom hija l-electrogas. Caruana Galizia ilu jopponi dan il-finanzjament tal-pipeline li minnu Malta tista' tieħu gass li huwa anke iżjed nadif mill-LNG, jiġifieri l-idroġenu. Ma Caruana Galizia kien rewwaħ ukoll il-Partit Nazzjonalista kif l-oppożizzjoni ta' Bernard Grech attakkat il-proġett tal-Power Station tal-gass. Power Station li llum tiġġenera l-elettriku b'enerġija ferm iżjed nadifa minn dak li kien jintuża fi żmien Gonzi PN, jiġifieri il-heavy fuel oil. Dan meta l-aħħar Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-2013 kien saħansitra emenda l-liġi ambjentali ta' pajjiżna biex ikun jista' jakkomoda l-impjant tal-Power Station tal-BWSC li kienet taħdem bl-aktar fuel li nġess. Fl-aħħar jiem quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament, Tonio Fenek li kien l-aħħar Ministru Nazzjonalista responsabbli għall Malta iddikjara bla tlaqliq li ma ddispjaċih xejn mid-deċiżjonijiet li kienu ttieħdu dak iż-żmien.